37 rekluta bħalissa għaddejjin bir-reklutaġġ sabiex jibdew karriera mal-aġenzija għas-servizzi korrettivi bħala Gwardjani Tal-Ħabs. It-taħriġ intensiv qed isir fuq medda ta' 4 xhur. Fost dawn ir-rekluti hemm tfajla ta' 17-il sena li tkellmet dwar kif minn dejjem kellha x-xewqa li taħdem bħala gwardjana fil-ħabs. Dejjem mixtaqt li nkun parti mis-servizz u nagħti il-parti tiegħi. Ninkorġixxi ħafna nisa biex japplikaw għax xogħol kemm għan-nisa u kemm għall-irġiel. Hija parti equal ħafna. Kulħadd għandu l-rwol tiegħu. Biża' m'għandekx għalfejn għax hawn id-dixxiplina. Apparti t-taħriġ fiżiku, it-taħriġ huwa maqsum fi tnejn, it-taħriġ prattiku u dak teoretiku. Il-logutenent korrettiv Charles Bonnici, responsabbli mir-reklutaġġ, tkellem dwar l-importanza ta' dan it-taħriġ. Il-reklutaġġ huwa maqsum fuq teorija u prattika. Is-sabiħ ta' darba huwa li l-prattika u t-teorija tisiru kollha hawnhekk ġol-ħabs, jiġifieri in-house. Ir-rekluti diġà kellhom l-opportunità li jidħlu ħdejn il-pruġinieri fid-diviżjonijiet li magħhom se jkunu qegħdin jaħdmu. Fost ix-xogħol prattiku ieħor ir-rekluti qegħdin jingħataw taħriġ ta' kif jagħtu l-ewwel għajnuna lill-pruġinieri f'każ ta' xi emerġenza fosthom kif jitfgħu n-nirien. Dan se jwassal lir-rekluti sabiex ikunu preparati għal kull ma jiltaqgħu miegħu fil-ħidma tagħhom fil-ħabs. Din hija t-tielet ġimgħa ġiġa daħlu mal-pruġinieri, ħassew il-feeling meta tidħol f'division u mhux jieħdu dik id-doċċa fredda li daħlu l-ħabs wara li dak kollu li tagħlmu u jgħidu isma' jiena mhux hekk tallimta, jew kellha jien ma kontx preparat għal dawn l-affarijiet. Daw from day one huma preparati, jimmanettjaw, jitkellmu mal-pruġinieri, jidħlu fid-divisions, jaraw ix-xogħol tal-gwardjani l-antiki x'inhu, qed jirrelataw ġiġa. Il-logutenent korrettiv li għandu esperjenza twila fix-xogħol korrettiv saħaq li xogħlu dejjem jinbidel. Mela, jiena inni naħdem hawnhekk fil-faċilità ta' 31 sena. Dħalt hawnhekk ta' 18. Jekk tgħid li jekk terġa' ġobb ieħor xi kollok nerġa' ngħidlek nidħol gwardjan il-ħabs. Il-messaġġ huwa li hawnhekk dejjem jinbidel, dejjem jevolvi. Is-sitwazzjoni hija tajba ħafna, għandna dixxiplina, għandna kontroll u għandna rispettu ukoll tal-inmates. Fil-faċilità korrettiva ta' Kordin hemm 800 priġunier u 266 uffiċjal korrettiv. Bil-ħsieb huwa li din is-sena jiddaħħlu 120 gwardjan. Bit-tmexxija tad-direttur tal-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli waslet sabiex ikun hemm aktar dixxiplina fil-ħabs u ġiet eliminata id-droga mill-ħabs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.